Aktar investiment f'pajjiżna fis-settur tal-avjazzjoni. Dan wara l-kumpanija li tavja ngħatat l-Aircraft Operator Certificate magħruf bħala AOC minn Transport Malta. Fost oħrajn din il-kumpanija taħdem fil-qasam ta' titjiriet privati u tipprovdi servizzi tal-aqwa kwalità lill-klijenti bi profil għoli. Issa bis-saħħa ta' dan iċ-ċertifikat il-kumpanija se tibda topera minn pajjiżna u għandha ħsieb li tkabbar il-flotta tagħha kif ukoll timpjega aktar nies. Stqarret dan il-kap uffiċjali tal-operazzjoni tal-kumpanija Puja Majahan waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret propju fil-bini tal-kumpanija li tavja fi Sky Parks. Fost dawk preżenti kien hemm il-Ministru Edward Zammit Lewis li enfasizza l-importanza li l-Gvern qed jagħti lis-settur tal-avjazzjoni. Stqar li l-Gvern qed jagħmel dak kollu possibbli biex inaqqas il-burokrazija u jżid l-investiment filwaqt li jassigura r-regolarizzazzjoni. Għalli Malta trid tibqa' finanzjarjament attrajenti għall-operaturi tal-avjazzjoni u għalhekk pajjiżna se jkun qed jara li jżomm it-taxxi tal-avjazzjoni baxxi.